Waqt il-programm Sibt il-Punt kien trattat id-dokument ta' konsultazzjoni pubblika li ħareġ dan l-aħħar dwar l-eutanazja volontarja assistita fejn ipparteċipaw il-Perit Daniel Mikallef u tabib Jan Kirkop li kienu parti minn kumitat li fassal dan id-dokument. Il-Perit Daniel Mikallef qal li fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista hemm iswed fuq l-abjad li f'pajjiżna għandha tibda diskussjoni dwar dan is-suġġett u semma li pajjiżi oħrajn kemm Ewropej u kemm li mhumiex ukoll introduċew dan is-suġġett. Darba kellek partit politiku li kellu il-kuraġġ li dillixu jitfaħħa għad-diskussjoni f'manifest elettorali. Dik hija differenza. U l-Gvern tal-Ġurnata bil-mandat li jenata qiegħed jirrispetta il-mandat li taħ il-poplu u jressaq d-diskussjoni issa għal-konsum tagħna kollha kemm aħna. Dwar dan is-suġġett delikat Mikallef qal li f'dak propost fid-dokument iddaħlu s-salvagwardji ħalli ma jkunx hemm lok għall-abbużi u semma li l-konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanazja volontarja assistita hija opportunità li b'mod matur ikollna diskussjoni fuq is-suġġett. Propostu li jekk Alla ħares qatt barra minn fuqek jew xi ħadd qribek ikollok marda terminali li ħatoħodlok ħajtek fi żmien 6 xhur, jiġifieri tibdew is-6 xhur I'm sure li kull ħatra xi darba sfortunatament ħadd iddeġenera u tispiċċa u normalment tgħaddi minn tbatija tal-waħx. Tajjeb li inti dik it-tbatija tal-waħx ikollok l-option li tevita. Il-tabib Jan Kirkop qal li dan id-dokument ta' konsultazzjoni jifoka fuq il-ħajjiet u d-dinjità tan-nies u kif wieħed għandu jmantni bl-aħjar mod l-aħħar mumenti tal-ħajja. Fost oħrajn semma l-limitazzjonijiet tal-mediċina f'ċertu każijiet u kif meta jkun hekk dawn il-persuni ikunu qed jgħaddu minn ċertu tbatija u sofferenza. ħdimna fuq din il-proposta biex fejn il-mediċina ma tasalx hemmhekk wieħed meta jkun qed ibati b'mart terminali u rridu nkunu ċari ġifieri hawnhekk qed niddiskutu din tiġi proposta din liġi f'rigward ta' mart terminali biss, ġifieri mhux mart li huwa kroniku, deġenerattiv, eċċetera. U stipulajna time frame ukoll ta' 6 xhur. Daħħalna ħafna salvagwardji ovvjament biex ma jkunx hemm abbuż. Il-Perit Daniel Mikallef semma dwar l-importanza li kulħadd jagħti semu fid-diskussjoni waqt il-konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanazja volontarja assistita. Fil-formulazzjoni tad-dokument, imma inħeġġeġ il-dak li jkun għalhekk għandna l-konsultazzjoni, għalhekk qed isir dan il-proċess biex ankuma u kulħadd iressaq il-vuċi tiegħu fuq dak li ġie propost, taqbel ma taqbilx, tħossu ftit wisq, tħossu ħafna, wieħed jaraw aħna nħossu li hija proposta bilanċjata, kif qiegħda artikolata, toffri salvagwardji u l-libertà għal kulħadd, kemm għall pazjent kif ukoll għall professjonisti. Tajjeb għaliex il-professjonisti mediċi huma parti essenzjali ovvjament minn din id-diskussjoni.